X'inhi paġna fuq Facebook? Paġna fuq Facebook hija profil pubbliku speċjalment maħluq għan negozji, marki, ċelebritajiet, kawżi u organizzazzjonijiet oħra. Differenza mill-profili personali, il-paġna ma jeksbux ħbieb iżda fans. Li huma nies li jażlu jħobbu l-paġna. Il-paġna jistgħu jiksbu numru kbir ta' fans, differenti mill-profil personali li kellhom 5,000 ħabib massimu impoġġija fuqha minn dik Facebook. Il-paġna jew paġni jaħdmu mod simili għall-profili. Jaġġornaw lill-utenti b'affarijiet bħal status, links, avvenimenti, ritratti u videos. Din l-informazzjoni tidher fuq il-paġna nfisha, kif ukoll fl-aħbarijiet personali tal-partitarji tagħha. Jekk trid turi appoġġ għall-paġna u tkun tista' tara aġġornamenti minna fl-aħbarijiet feed, għandek tagħmel like. Fil-waqt li jekk tixtieq tara biss aġġornamenti minn din il-paġna, għandek tafas follow. Kif tista' tagħmel like jew follow fuq paġna partikolari? Fittex fil-paġna li tixtieq mis-search tal-Facebook e kif tidħol fit-tfittxija fuq il-lemin tal-isem tal-paġna imbuttuna kull ma trid tagħmel u li tikklikkja fuqha kif jidher fil-filmat. Fil-waqt li jekk wieħed jixtieq jagħmel follow, irid jafas fuq tliet tikek minn dudin u mill-lista ta' għażla li titla' tafas fuq follow. X'inhu eżattament recommendations kif ukoll reviewing fuq il-paġna ta' Facebook? Reviżjonijiet tajbin fuq il-paġna ta' Facebook tiegħek jibnu fiduċja fil-marka tiegħek u jagħtuk kredibilità fis-suq u fuq il-Facebook. Klijenti li jista' jara b'mod ċar ir-reviżjoni ta' 5 stilel tiegħek x'aktar x'ikollu konfidenza akbar fin-negozju tiegħek milli f'dawk li mhumiex qed jaqsmu r-reviżjonijiet tal-klijenti. Hawnhu mal-passi għal kif tħalli reviżjoni fuq il-Facebook. Iklikkja tab reviews recommendations. Iklikkja iva biex tirakkomanda l-paġna, ikteb ir-rakkomandazzjonijiet tiegħek u jekk tuża l-mobile ittella ritratt flimkien ma' testa rakkomandazzjoni. Tista' wkoll tagħżel tikketta bħal servizz kbir, staff mill-aqwa jew simili. Tixtieq titgħallem tuża t-tablet, il-laptop jew il-mobile tiegħek? Applika issa għal tagħlim xejn għal kulħadd li ħajsir minn ġewwa ċ-ċentru tagħna fiż-Żejtun. Ċemplu issa fuq 273-34-08. Imi tal-imxejn għalik.